Bħalissa kif jinsabu l-affarijiet, in-negozjati mal-gvern huma weqfin. U għalissa m'hemmx garanzija li se jkomplu. Sostna dan ma' Net News il-President tal-MUMN Paul Pace wara il matul il-jum ta' tlieta 97% tal-membri tal-Union ivvotaw kontra il-ftehim proposta li jom mill-gvern pakkett li fost oħrajn kien ifisser li sigħat ta' xogħol fil-ġimgħa kienu se jiżdidulhom għal kważi 60 siegħa mingħajr jum off għajr għal ġurnata rest ta' bilfors. Wasosna li l-MUMN batet ittra lill-gvern fejn informatu li se tkun qed tagħtih ġimgħa ċans sabiex jerġgħu jibdew in-negozjati. Madankollu, skont id-deputat Laburista Malcolm Paula Ġuż Galja, in-negozjati għadhom għaddejjin. Rigward in-nurses, jidher li bħalissa hemm negozjati għaddejjin. Il-gvern tal-proposti tiegħu. Il-Union tan-Nurses qed tagħti il-proposti tagħha, qed tagħti r-risposta tagħha, għadhom qed isiru negozjati, għadhom ma jingħalqux. U allura jfisser li bażikament aħna nkunu qegħdin nieħdu deċiżjonijiet flimkien u nemmen li brida tajba minn żewġ naħat. Bħalma dejjem sar u bħalma nagħlqu ħafna ftehimiet kollettivi, ħajjinagħlaq dar ftehim kollettiv ukoll fl-aħjar interess ta' kulħadd. Id-deputat Laburista qal dan waqt konferenza tal-aħbarijiet li saret fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista. Matul din il-konferenza ironikament intqal li l-Partit Laburista huwa l-Partit tal-Investiment u x-xogħol diskors li intqal fl-istess ġimgħa il ġie mħabbar li l-Erm Malta se tkun qed tagħlaq il-bibien tagħha sal-aħħar tas-sena. Konferma li waslet mill-Kap Eżekuttiv tal-istess Erm Malta David Kurmi. Net News staqsa lill-Ministru Mirjam Dalli x'wassal mill-kliem tal-eks Ministru Konrad Mizzi li kienet joħlom li jara l-Erm Malta ttieri minn Mumbai u New York għall-eluq tal-kumpanija. Iżda minflok wieġbet hija nfexxet tattakka lill-Partit Nazzjonalista. Tiġi staqsillum x'mar ħażin fl-Erm Malta. Naħseb li jekk tħares naqra lejn dak li għamel il-Partit Nazzjonalista meta anke forsi tmur lura fin-newsroom u staqsihom naqra x'sar ħażin naħseb ikollok risposti dettaljati. Morna minn profitt għal ħatala, Ministru. Ir-risposta tiegħi kienet ċara jekk qed tistaqsi x'mar ħażin, mur lura newsroom, saqsihom hemmhekk x'deċiżjonijiet kienu ħadu ħżiena. Fil-waqt illi il-poplu ma jafx se jkun qed isir mill-Erm Malta bil-pis jinxteħed partikolarment fuq il-mijiet ta' familji ta' impjegati mal-linja tal-ajru, Net News staqsa lill-Ministru Dalli għalfejn bl-aġir tagħha qed tkompli tiddefendi lil Konrad Mizzi, illi tiegħu kienet konsulenta u li grazzi għal din il-konsulenza daħlet aktar minn 33,500 euro. Grazzi ħafna. Għadek qed tiddefendi lil Konrad Mizzi, għadek temmen li qatt m'għamel ħsara lill-pajjiż. Francesco Catania, għal Net News.